Il-Prim Ministru Robert Abela aċċetta r-riżenja ta' Neville Gaffa, riżenja li tasal wara snin sħaħ ta' allegazzjonijiet serji fil-konfront ta' dan il-personaġġ kontroversjali, allegazzjonijiet li ħafna minnhom għadhom pendenti fil-qorti. Din l-aħbar ġiet konfermata lil Net News mit-Chief of Staff tal-Prim Ministru Clyde Caruana. Mistoqsix raġuni ta' għar-riżenja tiegħu, Caruana qal illi ma kienx hemm raġuni speċifika, iżda qal li Gaffa kien ippreżenta r-riżenja tiegħu u li Robert Abela kien aċċetta. Neville Gaffa kien konsulent f'Kastilja l-amministrazzjoni mmexxija minn Joseph Muscat u jinsab għaddej minn investigazzjonijiet dwar l-iskandli tal-viżas Libjani. Skont xhieda li ngħatat fil-qorti, Gaffa kien allegatament irċieva flejjes kbar mingħand pazjenti Libjani bl-iskuża li rid jiffaċilita u jiġbor il-proċeduri kollha meħtieġa għat-trasferiment tal-pazjenti Libjani lejn Malta u l-kura tagħhom. U dejjem baqa' jiġħad dawn l-akkużi dwar il-viżas mediċi u żamm postu f'Kastilja għalkemm f'dawn l-aħħar xhur kien kważi misteru x'kien eżatt ir-rwol tiegħu mal-Gvern.